Min dan ix-xahar min jgħix Għawdex u jixtieq japplika l-European Health Insurance Card jista' jagħmel dan minn Għawdex stess. Is-servizz se jingħata mill-istess sezzjoni li minnha jinħarġu l-kontijiet li pazjenti barranin iħallsu meta jużaw servizz fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-uffiċċju se jkun miftuħ kull nhar ta' 4 sa' sija għas-servizz tal-European Health Insurance Card. Il-kumplament tal-ġimgħa aħna hawnhekk ġodan l-uffiċċju se jkollna iktar xogħol billi nirridu nippreparaw l-applications, rridu nibatuhom Malta, naraw x'mimlijin tajjeb, naraw forsi dak li jkun xi jkollu bżonn, pubbliku jista' jiċempel u jistaqsina x'dokumenti jkollu bżonn biex ma joqgħodx jiġi darbtejn hawnhekk imbagħad jiġi l-erba' jinqeda f'darba. Sabiex illum qed jingħata dan is-servizz kien jeħtieġ ċertu ammont ta' taħriġ mifrux fuq numru ta' xhur. Ilna kważi sena, jiena mort xi 6 darbiet training Malta u ħadd ukoll l-istaff tiegħi għat training biex inkunu informati eżatt kif taħdem din is-sistema. Ix-xogħol f'dan l-uffiċċju qed isir lejl u nar. Qegħdin niftħu 24 hour every day, ġifieri ma nagħlqu xejn hawnhekk, għandi 4 clerks miegħi jaħdmu bir-roster u dejjem għaddejjin u ma nagħlqu xejn hawnhekk. Ġifieri x-xogħol jibqa' jsir anke matul il-lejl jekk qed nifhem? Jsir anke matul il-lejl. L-applikazzjoni hija b'xejn iżda l-vantaġġi huma bosta kif spjegat Michelle Gallia, direttriċi tal-Healthcare Funding. L-iskop li wieħed ikollu l-European Health Insurance Card hija li jekk imur fuq żjara temporanja f'pajjiż Ewropew dan ikun jista' jippreżenta fi sptar pubbliku u hemmhekk ikun jista' jingħata l-kura. Li Health Card wieħed jista' japplika liha online jew jibgħat applikazzjoni bil-posta. Dan ifisser li jekk wieħed irid jista' lanqas biss iżur l-isptar jew inkella jinqala minn daru.